Fil-qorti kellhom jidhru żewġ taħwa li allegatament ħebbew għal żewġ tfajliet lisbjani fil-Hamrun f'Jannar li għadda, madankollu fil-qorti tfaċċa biss wieħed bin-notifika tal-akkuzat li ieħor kienet inġabret minn uħtom. Is-Superintendent Charles Magri assigura li l-qorti li fis-seduta li jmiss il-ġufni kien se jattendi inkella kienu se jarrestawh. Aktar kmieni tabiba xedet kif dakinhar tal-inċident iż-żagħżugħ kien mar fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana u talab l-assistenza medika li xqal li kien sofra minn ġrieħi u kellu uġieħ f'daru. Madankollu meta t-tabiba saqsit lill-ġufni biex jgħid x'kien ġralu baqa' ma weġibx. Il-każ se jkompli fis-27 ta' Frar li ġej. Sandro Chetcuti jirrispondi għat-talba li għamel Vince Farrugia biex ma jkunx ippubblikat il-kontenut tal-messaġġi li ttieħdu minn fuq il-mobile tiegħu. F'risposta r-rikors imressaq minn Vince Farrugia l-avukati Manuel Mallija u Edward Ghatt qalu li dak mitlub minn Farrugia huwa legali. Saħqu li l-kontenut tal-messaġġi ma fihom xejn li joffendu l-morali tas-soċjetà u li Vince Farrugia huwa persuna prominenti li ma ddejjaq xejn jagħti huwa stess pubbliċità lil dan il-każ. Qalu wkoll li Vince Farrugia beda jħossu skomdu li l-mezzi tax-xandir bdew joħorġu l-veritajiet u jirrapurtaw dak li verament kien seħħ. Il-qorti illiberat raġel li kien jinsab akkużat bi feriti gravi fuq raġel ieħor. Il-każ ġara fit-3 ta' Frar ta' sentejn ilu waqt li ż-żewġ persuni kienu qegħdin fuq il-lan tax-xogħol f'Ħattart. L-akkużat kien ta' daqqa ta' pala lill-vittma u kkawżalu 25 punt f'rasu u f'wiċċu. L-akkużat li għalih kienu qed jidhru l-avukati Vince Mikallef u Wendy Allul qajmu l-argument ta' diviża leġittima li l-qorti aċċettat u liberatu minn kull akkuża miġjuba kontra tiegħu. Huwa kien qed jiġi mixli b'akkużi li jlaħqu pjena massima ta' 4 snin proġunerija.